jiena kif nista' nkun favur l-abort? U min se jitkellem favur dik it-tarbija? Per eżempju, jiena kontra li jisir referendum. Għaliex? Għax kif nista' nivvota fuq il-futur ta' tarbija li mhix imwielda meta m'għandix vot. Dan huwa Kif nista' niddeċidi jien fuq tarbija li mhix imwielda? Tajjeb, niddeċidi jien għalija ta' le, inti le ta' jien min jien. U hawnhekk jinkwetani l-argument miftuħ estrem għax għajdulek niddeċidi jien għax ġismi tiegħi. Le, b'rispett kollu. Meta tikkonsidra li l-abort più o meno madwar id-dinja tal-żviluppata kollha huwa aċċessibbli u f'Malta huwa f'wieħed mill-ftit stati fid-dinja seb aħna l-Filippini li l-abort mhuwiex parti mill-sistema tal-healthcare tagħna. X'tagħmel minnha? Jiena ma narax healthcare. Right, parti mis-sistema soċjali tagħna. Jiena l-ewwel f'kull pajjiż hemm movimenti favur u hemm movimenti kontra. Jiġifieri meta inti qed tgħidi lili għax f'kull pajjiż daħal, imma f'kull pajjiż ukoll hemm miljuni kontrih. Jiġifieri ma nagħtux l-impressjoni illi għax pereżempju f'ċertu pajjiż daħal l-abort mela assolutament il-maġġoranza. Anzi, ixu waħda fejn hemm bil assolut? Le, mhux hemm kważi ebda ixu fejn bil assolut. Imma hawn min jargumenta illi isma' fil-maġġoranza tal-pajjiżi l-abort daħal mela tagħti l-impressjoni li di il-popli assolutament mhux Assolutament mhux hekk meta jsiru ċertu referenda, kważi qas ikun hemm maġġoranza assoluta u xorta jgħaddi, jiġifieri noqogħdu attenti. Però għall-biċċa kbira minkejja li hemm din l-arm resel politiku għaddej, uġi li taqleb minn naħa għal naħa oħra, jekk titkellmu fuq ir-Roe v. Wade hija ċara li dan huwa pendlu li l-ħin kollu huwa pjuttost merkurjali. Filli tgħid li dritt fundamentali, filli tgħid li m'intux dritt fundamentali. Iġifieri min se jiddeċidi x'inhu dritt. Però għall-biċċa jidri xorta l-istati minkejja jingħataw u għek ikkorreġini għal darbora jekk jogħġbok il-fact checker fuq tad-declaration kelli raġun. Jidher li minkejja Roe v. Wade biex nagħtu ftit kuntest, Roe v. Wade kienet dan il-każ fejn il-Supreme Court Amerikan kien iddetta illi l-abort huwa dritt fundamentali fuq livell federali. U xek, issa, fast forward 30-40 sena, jew max kemm għaddew, xi ħadd għamel challenge għal Roe v. Wade u s-Supreme Court li issa hija aktar konservattiva kien hemm tliet judges li tal-aħħom Trump fi żmien tiegħu iddeċidew illi Roe v. Wade mhijiex kostituzzjonali. Inti taqbel li l-abort għandu jkun dritt fundamentali? Ma naħseb, ma nafx, jew komplikat. Mela jista' jkolli dritt fundamentali li ntemm il-ħajja ta' xi ħadd. Kif għejd li taħt liema kappa, taħt liema terminu, jien jista' jkolli dritt li ntemm il-ħajja ta' xi ħadd. Sakemm il-ħajja tal-om ma tkunx f'periklu imminenti. U John, il-mediċi Maltin dal-prinċipju attwawh. Iġifieri il-gvern ħoloq problema għal xejn ħoloq għal problema. Jiena żgur li nċert fuqha hija li mara li ssepruha f'din is-sitwazzjoni li eventwalment tażel it-triq tal-abort m'għandix tmur il-ħabs. Inti x'taħseb? Ara, jiena naħseb illi l-abort huwa itil tal-aktar persuna vulnerabbli. Għaliex? Ma tistax tiddefendi ruha. Ma tistax tiddefendi ruha. Ma weġib il-mistoqsija. Iġifier min iwettaq din l-att għandu jkollna l-leġiżlazzjonijiet neċessarji u naħseb għandu jkollna ħafna iktar diskussjoni dwar di qabel naqblu ngħidu isma' inti kriminali u teħelek u inti kriminali u teħelek. Imma jiena fl-opinjoni tiegħi huwa għad kriminali għax inti qed toqtol persuna, qed ittemm ħajja toqtol persuna illi flok temmejtlu l-ħajja kif twieled, temmejtlu l-ħajja meta jien tax mistoqsija nagħmel ġona għax aħna jiena jkolli ħafna diskussjonijiet ma' persuni. Ngħidulhom ara, ħantik id-dritt li tagħmel abort. Pero għamel abort kif jitwilet il-baby, trid? Sintendi li l-iktar mistoqsija faċli, ovvjament. Hemm raġunijiet validi ħafna. Għatini ċans, John. Inti tixtieq tagħmel abort.
Right? Ok, tixti tagħmel abort? Għandek il-kuraġġ tagħmlu meta jitwielet. Le, Żgur li le. sentendi li Żgur li le. le. Għalax differenza tagħmel li lili. Għax għadu ma twilitx. Anzi, iktar rar, taf għaliex, għax qiegħed twetta abort. Fil-momenti fej da qasi se jċaqlaq. Naseb Għazza l-argumenti li siru f'dan ir-rigward huma li hemm fażi fil-tatqala fejn il-fetu t-tarbija żewġ affarijiet differenti fejn għadlek isma' il-moħħ ikun għadu ma kunx forma central nervous system allura b'konsegwenza ma jkunx qed jħoss ċertu affarijiet. Ġon, jiena ma U allura til mhuwiex ma fiex daqshekk sofferenza daqs kieku toqtol baby. Ġon, jiena l-ewwel net minix espert f'das settur u jien noqgħod ħafna fuq l-esperti mediċi, teoloġiċi illi jalmuna mhux hekk. Però dal-argument għax ma jkun żviluppa l-moħħ. Iġveri persuna li ma jkun żviluppa l-moħħ però jkun intwielet, però ma jkollux żviluppat pereżempju idejh, allura dan għandu xi ħaġa inqas minn dak li għandu żviluppat idejh, għax hekk qed ngħidu. Hija kwistjoni ta' sofferenza. Mux il-kwistjoni ta' għax għandu inqas. Imma Ġon. Inqas partijiet umani mela da' il-kwistjoni dwar is-sofferenza, iġveri aħna qegħdin ngħidu illi jekk inti rnexxielek toqtol persuna mingħajr sofferenza tista' toqtolha? Le, ma tistax. Jien fl-opinjoni tiegħi, issa tgħidli qed tkun imma hekk naħ. U għalhekk għamilna l-battalja kontra l-abort, u għalhekk konna nistennew li l-gvern laburista jaġixxi differenti, għax il-mediċi Maltin dejjem aġixxew b'mod responsabbli, jekk kien hemm bżonn fil-liġi illi nirranġaw ċerti affarijiet, kellna nirranġaw ċerti affarijiet, imma bl-approvazzjoni tagħhom. Mhux konna ħandaħlu l-abort kif daħlu l-Ingilterra u minn meta daħallaw saru miljuni. Mela, nipruvaw nagħlqu dil-biċċa insomma fidejk. Rrid insaqsik, illum pistola ma' rasek trid tiddeċiedi jekk fil-liġi ikunx hemm miktub li mara li twetta abort mhux il-ħabs jew le, xtajt. Ġon, ma naħsibx illi se ngħidlek iva jew le, però taf se ngħid naħseb li għandha jkollna leġiżlazzjoni illi tikkriminalizza lil min joqtol persuna. U jiena li l-persuna fil-ġuf hija persuna. U meta tikkriminalizza kif ħad tikkastiga? Taraħ il-qorti. Ovvjament. U il-politiċi li għandhom l-obbligu li jleġislaw. Eżatt. Mhux hekk. Imma il-partit tiegħek kif tixtiequ jilleġisla fuqha kiekum? Jiena l-partit tiegħi nixtiequ jilleġisla billi ħares lej il-persuna. Dik Ma femna, jpoġġix, dik tieni femna. ċans, Ġon. Ma jpoġġix il-kulħadd fl-istess keffa. Nifmu r-realtà. L-ewwel nett X'kategorija għandek f'moħħok? Il-Partit Nazzjonalista kien ċar fuq di. Aħna rridu noffru l-aqwa servizzi lill-ommijiet li f'dal pajjiż jien jaffaxxinawni il-Life Network, Ġon. Illi daw, ma nafx hekk għax intervistajt għal-Mirjem, Bleħ il-kelem tamma. di ħolqot, daw taf xamlu Ġon, qabel intik it-tweġiba x'inti eċitat biex intik it-tweġiba, ma ħanamillek preambolu. ħanamillek preambolu. Entuzjastu biex inkompli miegħek. ħanamillek preambolu. Anzi, pause, kafe. Il-Life Network, bil-fatti, għagġiċew. Okay. Il-Life Network mhux iparlaw u jieħdu l-opportunitajiet minn fuq iċ-ċirkostanzi, daw għamlu dar. Biex minn verament ikollu problemi, jgħinuh twellet it-tarbija u jgħinuh tajjex it-tarbija. Jiena konvint, Ġon, illi kull min iwellet tarbija ma jridx joqtolha. Mela allura għandna bżonn nagħtu ħafna iktar assistenza u naħseb di tkun ir-riforma l-kbira. Aħna m'għandniex ikollna leġiżlazzjoni li tinkoraġġixxi l-abort, imma illi tgħin lil persuni illi ikun qed jikkonsidraw l-abort. Tagħmel minn kollox biex tappoġġa l-ommijiet. Bin fuq s'isfel. Però, fejn il-mediċi jħossu illi għandu jkun hemm terminazzjoni ta' tqala minħabba ċirkostanzi illi l-mara tkun fil-periklu, hemmhekk allura hemmhekk jiddeċidu l-mediċi x'għandhom jagħmlu. Il-Partit Nazzjonalista qatt ma qal ismaħna dejjem poġġejna l-bniedem, dejjem poġġejna l-om. Issa fejn ikun hemm imbagħad persuni illi assolutament iridu jibqgħu għaddejjin u joqtlu dik il-persuna, għalija jiena
għandu jkun hemm il-pin neċessarji. F'każ li l-istat ma jkollux programm jew ma jkollux ir-riżorsi Ma jkollux riżorsi. biex joħloq dan il-permetti. sew. Ma jkollux dan ir-riżorsi biex itaffi dawn il-problemi soċjo-ekonomiċi Sew. illi inti qed timmaġna dan il-programm Sew, bħalma għandha sew. Mirjam. F'dak il-każ Sew. jekk l-affarijiet essenzjalment jibqgħu kif huma. Kif tħares lejn persuna illi forsi ġeja minn background fqir, forsi m'għandix edukazzjoni, forsi m'għandix opportunitajiet fid-dinja, din għadha żgħira, għamlet ċuċata, għamlet baby, u tażel li tagħmel abort. Le. Imma naf li ma tixtieqx li tagħmel abort. Le. Tara kriminali, Hija tara kriminali. kriminali. Ok, tara Għax kriminali m'hemmx aspett mediku. opponibli biex. Jena, Għalik. ponibli, skont kif tiddeċidi l-qorti, ġon, għaliex l-qorti tista' tiddeċidi b'diversi forum, ponibli, tiddeċidi l-qorti. Ma naħsibx il-partit tiegħek kif tixtieq il-leġisla. Le, jiena nixtieq li l-partit tiegħi wara li jagħmel diskussjoni tkun il-qorti ikun l-ewwel daqqas għadda diskutejnihom sewwa. Mhux di l-problema li hawn. Aħna ma ddiskutejnihom, niddiskutu daw, però ġon, però dal-pajjiż sab riżorsi fis-settur mediku ta'. Tgħidlix li dal-pajjiż ma jaffordi għax mhux se ngħidlek. Mhux se ngħidlek li sejhom fuq. Mhux se ngħidlek li sejhom fuq 400 miljun ta', imma jissa jhom fuq 4 miljuni biex jappoġġja daw in-nies. Mela, tlaqna?